Fl-Ingilterra, Annabelle tkompletiħu l-kura tal-kimoterapi. Minn dak il-lejl, li matulu Annabelle semat leħen jgħidilha ma rridekx, issa ddew erba' ġimgħat. Annabelle taqleb għall-għar. Erba' ġimgħat wara din il-ma rridekx, kont qiegħda l-isptar qed nieħu l-kimoterapi u qlibt ħafna l-ħażin. Il-qagħda ta' Annabelle hija kritika ħafna. Nifs beda jitlaq li, insomma, etc. Min ħina l-ieħor Annabelle tista' tmut. U ommi dakinhar marret itfittex qassis biex jagħmel il-griżma ġien issa fl-isptar l-Ingilterra biex isib qassis fl-10 nofs ta' bil-lejl da diffiċli ħafna. Sabet għax Alla jbirek il-komunità Maltija f'Londra kollha kienu jafu b'Annabelle u kienu mal-liċ kien ħaġa li jiġri jiġu jarawni u ġiġi dal-patri. U n-nurse għantlu 2 minutes biss fallil ħajja. Għantlu speċi għadġila mal-ajr. Qabel il-griżma, eżatt ma li għamil il-griżma tiġi Ek, tiġini sa vizjoni ta' jiena li qiegħda ġodin is-siġra vera kbira, ek, dendla ma' dan it-sokk, imma qed niżloq mit-sokk, u da t-sokk irrappreżenta l-Ġesu. U l-Ġesu għatlu, imma inti ma tlix li ma tridniex ftit ilu, I mean, kif qed immut, qed inqos li mmut. U tlaqt it-sokk u qbad mal-frej u għajat il-Madonna, għajat l-nanna tiegħi li għadha kif kienet għadha kif mietet, u għatulhom irrid ngħix, għajnuni, irrid ngħix. Sakemm ġew biex jitrasferuni mill-worda l-ITU. Jiena ġrat xi ħaġa fija li ma nistax nispjega, però li ġrat. Xi ħaġa ħareġ minni hekk, ħareġ il-fuq. U kont bla saħħa ġifieri, ma stajtx nitkellem iżjed. Eżatt ma li ħarġet din il-ħaġa minni li ma nafx x'inhi, għadhom diġà qed inħossni tajba. Issa r-riżultati kienu kollha ħażiena. Xejn ma kien hemm li qiegħed jaħdem tajjeb, assolutament. Però jiena deep down bdejt inħossni qed naqleb għall-aħjar. Annabelle tgħix u tkompli l-ġlieda tagħha l-ħajja. Jgħaddu l-ewwel 9 xhur tal-battalja ta' Annabelle. Anyway, f'Settembru ta' 2007 kelli appuntament ma' tabib tiegħi tal-Ingilterra, konna għadna qegħdin nixu hemm. Wara li għamil scan, għalli Annabelle, għalli jider, li it-tumor miet. Ovvjament jiena kont overjoyed, rrid niġi Malta niċċelebra. Il-kelma mxiet li sar miraklu, jiena maċ li sar miraklu għax jiena. Kont naf eżatt għalli jider li miet qatt ma jgħidu xejn iżjed, ma jintrabtux. X'barra flimkien illum minn diversi nħawmi ta' Malta sabiex hawnhekk fil-Knisja li ċċelebraw lil-Alla li wela b'mod partikolari fil-ħabiba tagħna Annabelle. U għamilna qudiesa ta' ringrazzjament u n-nies ġew jifirħu miegħi. U l-fidi tan-nies iċċaqalqet u kellna festa siġiri, insomma. Dan kien f'Settembru ta' 2007. Insomma, dan is-sabiħ għalli Annabelle tkollu qudiem u għalli Annabelle għalli m'għandix riżultati aħjar minn dawn il-pulmun jidher li xef u fil-mintjum fis-spita ta' darek. Dopo i dell'elementi, ovviamente,
ħajti reġat l-ura, erġajt dejt nix ħajja normali, erġajt dejt imur iċċol, ferraħħana, inni tal-em affarijiet ġodda xubbat bdiltu koll anka d-departiment fejn naħdem, l-Università. And I was happy, veru, mhux għax qabel ma konċ, imma ħajti erġajt reġat dejt l-ura, yes, yes! Kejla li għafna drabi għakmetni, s-armakom il-bizam.